Għal kull 1000 persuna li tmorran tit-tabib tal-familja, 9 minn dawn ikunu minħabba sintomi tal-influenza. L-ogħla rata ta' persuni li morru għand tabib minħabba l-influenza hija fix-xhur ta' Jannar u Frar u wara terġa' tibda nieżla. Ir-rata fis-snin passati laħqet massimu ta' 150 minn kull 1000 persuna li tmorran tit-tabib fl-ewwel xhur tas-sena. Skont l-informazzjoni miġbura mill-Hospital Activity Analysis il-numru ta' persuni illi ddaħlu l-isptar minħabba l-influenza bejn Novembru ta' s-sena l-oħra u April ta' din is-sena kien ta' 30 persuna. L-età ta' dawk li marru għal-kura l-isptar dvarja minn trabi ta' twelid sa' anzjani ta' 90 sena. Tarif illi inata fil-Parlament mill-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia għall-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Justin Caruana kien spjegat li minbarra dan ikun hemm numru sostanzjali ta' persuni illi jitlu l-isptar minħabba komplikazzjonijiet mill-influenza bħal bronkite, attakki tal-azma u attakki ta' tuħ ta' nifs. Skont ir-Reġistru Nazzjonali tal-Imwiet, in-numru ta' każijiet ta' imwiet li huma meqjusa bħala li kienu kkaġunati mill-influenza bejn l-1995 u s-sena 2012 kien ta' 22 mewt f'Malta Għawdex. Ma dawn kien hemm ukoll 3 każijiet ta' imwiet fejn l-influenza kienet meqjusa bħala kontributorja għall-mewt. Mit 22 mewt li huma meqjusa bħala li kienu kkaġunati mill-influenza, 15 il-vittma kienu irġiel u 7 kienu nisa. 11 seħħew f'persuni bejn l-età ta' 85 u 94 sena, 6 f'persuni bejn l-età ta' 75 u 84 sena, 3 f'persuni bejn l-età ta' 65 u 74 sena u 2 f'persuni taħt l-età ta' 65 sena. L-ikbar numru ta' każijiet ta' mwiet kienu fl-2000 u fl-2009. Ma kienx hemm każijiet ta' mwiet li kienu meqjusa bħala kkaġunati mill-influenza fl-2011 u fl-2012.